B'reazzjoni għall-artiklu ppubblikat f'The Times, il-Gvern sostna li pajjiżna huwa impenjat li jippreveni, jintraċċa kif ukoll jipprosegwixxi kontra attivitajiet relatati ma' ħasil ta' flus u finanzjament ta' terrorizmu. Dan wara li r-rapport li ħarġet it-Times tal-Manival, istituzzjoni fil-Kunsill tal-Ewropa, għadu mhux konkluż u bekk għadu suġġett tal-aktar proċessi qabel ma jiġi ppubblikat uffiċjalment. Dan ir-rapport huwa tal-Kunsill tal-Ewropa u huwa konfidenzjali sakemm jiġi ppubblikat mill-Manival saħ stqarrija mill-Ministeru għall-Finanzi. Fl-istqarrija ntqal ukoll ir-rapport dwar Malta jista' jiġi ppubblikat biss mill-Manival ġala darba jkun intemm il-proċess formali. Imbagħad l-awtoritajiet Maltin huma obbligati li jirrispettaw il-konfidenzjalità ta' dan ir-rapport u għalhekk ma jistgħux jippubblikaw jew anqas jgħaddu kummenti dwar il-kontenut tar-rapport li hu mistenni li jiġi ppubblikat b'mod uffiċjali f'Settembru li ġej. Bi kliem ċaru tont, il-Gvern qal li se jkun qed jieħu nota u fl-istess waqt jimplementa rakkomandazzjonijiet li saru fir-rapport Mutual Evaluation Report imħejjem il-Manival wara l-evalwazzjoni li saret f'Novembru tas-sena li għaddiet b'rabta ma' sistema kontra l-ħasil ta' flus u l-ġlieda kontra l-finanzjament tat-terrorizmu. Dawn ir-rakkomandazzjonijiet se jiżdiedu ma' numru ta' inizjattivi li diġà bdew jittieħdu bħala parti mill-Istrateġija Nazzjonali ta' Malta b'rabta ma' dan is-suġġett kif ukoll mal-pjantazzjoni għal 3 snin li ġejjin fl-istess qasam kemm jgħid il-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.